Kirkara u grazzi ta' dil-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Insellmilkom u nilqawkom għal din l-attività politika brabta mal-kampanja elettorali bit-tema is-saħħa lil-Maltin. Naturalment se twassalna l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Insellem ukoll lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività bix-xira insellmu lil kandidati kollha li se jikkontestaw fil-lokal ta' Birkirkara. Alfred Attart, Gilmore Borch, Rita Borch, Jana Borch de Bono Grek, Alfred Bray li sfortunatament ma setax ikun magħna preżenti llum, Anthony Buttigieg, John Mary Kalleja, Rosette Kassar, Karl Kutajjar, Mary Rose Mifsud u Stefano Sikari. Issa ser inħalli fidejn Nicole Buttigieg biex tintervista lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Prim Ministru, grazzi tal-ħin tiegħek. Naf li kellek ġurnata impenjattiva mimlija attivitajiet u impenji u issa sibt il-ħin sabiex tingħaqad magħna din l-attività fil-lokalità ta' Birkirkara. Dejt il-ġimgħa narawk tħabbar investiment. Donnu m'hemmx breaks minn dawn l-aħbarijiet pożittivi. Xi jfisser dan kollu? Il-għanet grazzi l-kull min qiegħed hawnhekk, nemmen illi hija riflessjoni tal-fiduċja li hemm f'pajjiżna. Fil-investiment li nawgurajna dal-għodu, kellek kumpanija internazzjonali illi kellha għażla ta' f'liema pajjiż tmur. Kull pajjiż kien se jilqagħha b'idejh miftuħa. Però numru ta' xurilu, u mhux wisq xurilu, kienu ġew ikellmuna, iltqajna magħhom flimkien mal-Ministru responsabbli u rejnihom x'potenzjal għandu pajjiżna. U rejnihom kemm aħna pajjiż illi l-investiment dirett barrani ta' kwalità jilqgħu b'idejh miftuħa. Spjegawna l-proġett tagħhom u mbagħad wara dik il-laqgħa inizjali ġifieri fuq livell politiku fejn u rejna li konna interessati li dal-proġett nieħduh mmexxuh il quddiem bħala pajjiż. Daħlet fis-seħħ il-ħidma tal-entitajiet tagħna, proċess li wera illi l-burokrazija żejda m'hemmx lok f'dan il-pajjiż. U fi ftit xhur dak li twieled bħala idea fuq il-karta fil-ħsieb, ħolma forsi, illum morna biex ninawguraw il-bidu ta' dan il-proġett, proġett illi millum fi frar li ġej se jkun qiegħed jopera. Jiġifieri wieħed jara li f'temp letteralment ta' ftit xhur minn idea fuq il-karta għal proġett li qed jiffunzjona. Issa x'fih mbagħad aktar partikolari dan il-proġett, mhux proġett kwalunkwe, investiment inizjali ta' 7 miljun euro u nofs, 7.5 miljun, li hemm il-ħsieb li jitla' 10 miljun euro. Imma l-qasam li qegħdin nitkellmu dwaru, jiġifieri l-viżjoni tal-Gvern illi qiegħda tallinea ruħha ma' dan il-proġett. X'inhi l-viżjoni tagħna fis-settur tal-enerġija rinnovabbli. L-idea primarja hemmhekk illi l-pajjiż itella l-persentaġġ tal-rata li qiegħed jipprovdi l-enerġija minn sorsi notfa, sorsi alternattivi, fost oħrajn għandna l-viżjoni li jkollna turbini tar-riħ li jkunu mwaħħla il-barra ankrati il-barra mill-ibħra territorjali tagħna. Dik il-viżjoni f'dal-qasam tant importanti mbagħad meta niġu għal proġetti partikolari, llum rajna illi dal-proġett partikolari se jkun iffukat fuq il-components ta' dan it-turbini li jiġu manifatturati ġewwa pajjiżna. Jiġifieri t-turbina li tiġġenera l-enerġija bir-riħ se tkun qiegħda tiġi components partikolari tagħha se jkunu qegħdin jiġu manifatturati f'pajjiżna. Mela hemmhekk il-viżjoni ta' fejn iridu mmorru fil-qasam ambjentali u fis-settur tal-enerġija. Li mbagħad imma ġewwa pajjiżna se jkollna propju plant tal-manifattura illi taħdem f'dan il-prodotti. X'se tkun tfisser iktar? It-tieni parti tal-partikolarità ta' dan il-proġett, il-kwalità ta' l-impjiegi li se toħloq. U li jaqqat ukoll mal-mudell ekonomiku kif qed inħarsu biex nirreviżjonawh. Jiġifieri mhux se jkun impjan dan ta' volum ta' kwantitajiet kbar ta' ħaddiema, imma ta' numru ta' ħaddiema limitat, però ta' livell għoli. U hemmhekk fejn rid narassa li jidħlu iż-żgħażagħ ħawċinu Maltin biex dal-opportunitajiet 44 impjieg ta' kwalità, inġiniera, persuni tekniċi, jaħtfuhom kollhuma jridu jaħtfuhom,
iħarġu lilhom infushom ħalli jaħtfuhom huma. U kif se nidħlu issa l-element tat-taħriġ? X'rajna f'dal pajjiż l-isfortuna, issa dni kif ġej minn taxbiex kelli laqa' man nies hemmhekk, ex ħaddiem tax-shipyards li laqalina fl-2008. Kont fl-aqwa tal-ħajja tax-xogħol tiegħi, qalu li rtira ta' 56, m'għandekx għażla, murħu l-pensjoni. Welder ta' kwalità laqalu l-BP għalik għat-talenti għal f'dal pajjiż magħluq. Din l-isfortuna li rajna, tlifna l-aqwa welders, l-aqwa shipwrights, l-aqwa fitters li kellu l-pajjiż. F'din l-industrija x'qegħdin naraw, waħda mill-kundizzjonijiet li għamilna dal-investiment, kundizzjoni ma ħanseħħela kundizzjoni kienet li jinvestu fit-taħriġ tal-ħaddiema. L-idea tal-kumpanija internazzjonali kienet flimkien magħna li noħolqu akkademja. U l-akkademja se tieħu parti integrali minn dal-proċess, minn dal-proġett. Jiġifieri se jkollhom akkademja ta' taħriġ li bħalissa topera minn barra l-pajjiż, fost oħrajn se tkun qed tħarreġ welders bħalissa barra l-pajjiż jispeċjalizzaw f'welders maġġorment nisa tagħhom. Ara l-idejat. F'Malta se tkun qed tħarreġ persuni biex ikunu jistgħu jaħdmu f'dan il-proġett ukoll. Jiġifieri qed naraw l-akkademja li tingħaqad ma' dal-investiment ukoll u tal-linja mbagħad mal-viżjoni li għandna bħala gvern. Però kif iġibhom dal-investimenti wkoll billi taħdem ħafna, mhux billi tkun negattiv, mhux billi tmaqdar, mhux billi lil dan il-pajjiż tipprova tbaxxih, imma billi l-kwalitajiet sbieħ li għandu dan il-pajjiż, il-potenzjal għandu dan il-pajjiż. Il-ħin kollu tirreklamhom biex tattira lejna l-aqwa pajjiż, l-aqwa investiment. L-istess ikolli ngħid kif għamilna fl-investiment massiv illi se jsir mill-ST Microelectronics. Mela hemmhekk ukoll kellna tellieqa ta' ħarxa ħafna ma' pajjiżi oħra lejn fejn l-ST se tagħmel dal-proġett multimiljonarju tagħha. Niftakar fl-2021 kien hemm deċiżjoni strateġika x'tittieħed. Konna sifirna ma' Mirjam Dalli morna l-headquarters tal-ST ġewwa l-Iżvizzera, hemmhekk kien hemm deċiżjoni fejn dal-proġett importantissimu jissejjaħ wieħed ta' natura IPCI, jiġifieri Important Project of Common European Interest. Fejn kellek numru ta' pajjiżi kulħadd trid jiġbdu lejh. Għaliex? Għaliex qed nitkellmu hawn dwar is-settur tas-semiconductors illi l-importanza tiegħu fl-Ewropa kemm il-pandemija l quddiem assumi d-dimensjoni importantissima. Tantu hekk li fuq livell Ewropew daħlet dik li tissejjaħ li hu Chips Act li hija leġiżlazzjoni li tolqod das-settur tas-semiconductors. Hemmhekk mela kellek kull pajjiż li qed jipprova dal-investiment ta' dil-kumpanija multinazzjonali li shareholders tagħhom ma' żewġ pajjiżi kbar fl-Ewropa, kulħadd prova jiġbdu lejh. Aħna morna niġru Malta. Skużi? Għażlu l-Malta. Issa dakinhar kienu għadhom mażluħx. Morna niġru fil-headquarters tagħhom, laqgħuna, spjegajna x'konna din l-ST illi nofru aħna bħala pajjiż ukoll, ġejna lura bqajna għaddejjin fil-laqgħat u mbagħad anke fuq livell lokali u wassalnieh. Wassalnieh ukoll f'da settur tant importanti waslu lil Malta llum iva dal-investiment multimiljonarju tagħhom. Hemmhekk ukoll settur tant speċjalizzat, jiġifieri hemmhekk ukoll li għalinja mal-viżjoni tal-gvern, mhux il-volumi imma l-kwalità. Kwalità li għalhekk ukoll semmejtlek żewġ proġetti. Id-deċiżjoni ta' kull wieħed u waħda minnkom fit-8 ta' Ġunju se tkun tfisser ukoll jekk hux se nibqgħu mmorru f'din id-direzzjoni li nattiraw investiment dirett barrani lejn pajjiżna li joħloq karrieri ta' kwalità l-Maltin u l-awċin tagħna dak huma tip ta' deċiżjonijiet li qudiemna għandna fit-8 ta' Ġunju. Prim Ministru, titkellem ħafna dwar il-bidla fil-klima u anke ma tiddejjaqx titkellem dwar proġetti kontroversjali. Fil-fatt il-bieraħ rajnik titkellem dwar il-kontroversja ta' applikazzjoni ODZ f'San Ġwan fejn hemmhekk hemm maħsub li jsir supermarket. Il-kummenti tiegħek. Ekku l-ewwel nett għalmenu ħadd pjaċir ninnota li l-applikazzjoni ġiet irtirata. Jiġifieri nhar is-Sibt kien hemm messaġġ ċar mis-Sindku ta' San Ġwan, Trevor Fenek qiegħed hawnhekk warajna li jinsellimlu tal-ħidma tiegħu. U hemmhekk ejja nifhmu l-importanza li jkollna kunsilliera u sindki f'isem il-Partit Laburista li xi jagħmlu differenza kbira fil-lokalitajiet tagħhom. Kont diżappuntat li daħlet l-applikazzjoni fl-ewwel post, jiġifieri li inti jkollok applikazzjoni li tkun non-starter. Jiġifieri meta wieħed jara l-policies tal-ippjanar għal dak is-sit partikolari. U t-tip ta' applikazzjoni li daħlet ma stajt qatt nifhem jiena kif din l-applikazzjoni se qatt tiġi approvata. Però minkejja dan jiġifieri l-awtorità applikazzjoni tittirċevija mbagħad x'tagħmel minnha sta għall-istess awtorità. Però l-messaġġ li ntbagħat is-Sibt kien
Meta għandek applikazzjonijiet li huma non-starters ma dak li huma il-policies tal-ippjanar, jekk se jidħlu l-outcome tagħhom magħruf minn qabel se jkollok ċaħda. U l-messaġġ li ntbagħat is-sibt kien li dat tip ta' applikazzjonijiet lanqas jidħlu għaliex l-eżitu tagħhom ċar se jkun. U ngħid il-għala għaliex meta inti għandek viżjoni ċara tal-gvern illi fil-qasam ambjentali qed titkellem dwar li jkollna spazju ħodoru miftuħa fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna. F'mhux itwal minn 10 distanza 10 minuti mixi minn fejn tkun qiegħed tgħix. Mela qed nenfasizzaw l-importanza li nħolqu dal-ispazju ħodoru miftuħa. Però fl-istess waqt imbagħad ikun hemm min jipprova jikkomprometti dak it-tip ta' deċiżjoni, dak tip ta' applikazzjonijiet. ċara d-direzzjoni tal-gvern x'inhija u allura hemmhekk hemm anke mill-irtirar ta' din l-applikazzjoni hemm messaġġ ċar li jrid jinftiem u ħadd gost almenu li llum aktar kmien illum kien hemm l-irtirar ta' dik l-applikazzjoni. Però dan iġibni mbagħad dan meta qed nitħattu fuq it-tema tal-iżvilupp. Nifhem li hija waħda sensittiva jkollok reazzjonijiet u emozzjonijiet li huma differenti wkoll għax għandek perspettivi u aspettattivi li huma differenti fuq livell ta' gvern dejjem kont ċar f'dak li nemmen fih u dejjem tħaddetna b'mod onest man nies. Jiġifieri għandek realtà li titwielet mill-2006. Mela fl-2006 kellek il-proċess ta' rationalization, il-proċess li bih kellek reviżjoni sħiħa tal-pjan lokali dakinhar, kellek artijiet dakinhar f'daqs is-siġġiewi li kienu ODZ u li daħlu fl-iskema ta' żvilupp. Mela minn hemmhekk twildu drittijiet favur tantu tant familji. Favur eventwalment tantu tant werrieta ta' dak il-familji. Mela hemmhekk il-gvern kien ċar li ma setax ikun galantom bil-proprjetà tal-privat. Għaliex li inti tiġbed it-tapit minn taħt is-saqajn ta' tant familji nemmen li tkun qed toħloq inġustizzja. Però x'għadna? Għadna għaliex dik hija l-pożizzjoni ifisser li ma nistgħu nagħmlu xejn? Le. U kien hemmhekk li esprimejna ruħna b'mod ċar li fejn għandek artijiet tal-gvern li jinsabu fl-iskema tal-iżvilupp. L-għażla hemmhekk se tkun li flok dawn jinħarġu b'sejħi tal-privatu jiġu żviluppati, flok ma jsir dak it-tip ta' żvilupp, dawk l-artijiet jintużaw għal spazji ħodor u miftuħ għall komunità. U l-uniċi proġetti li jiġu konsidrati fihom ikunu dawk li jkunu ta' fejda l-komunità, li tkun teħtieġhom il-komunità. Dak huwa l-punt li huwa ċar. Sa x'eżempji konkreti tajna. Ftit tal-ġimgħat ilu tellaqna dan din l-iskema proġetti konkreti, nsemmi l-inauguration ceremony kienet saret f'San Ġiljan. Hemmhekk f'San Ġiljan u f'erba' lokalitajiet oħra ta' pajjiżna kellek art prima fil-qalba taż-żona tal-iżvilupp, illi meta ġi spjegat li l-valur waħdu tal-art ta' San Ġiljan kien fil-miljuni. Mek il-gvern kellu għażla jew joħroġ tender għal pubbliku u min ikollu l-offerta ikun jista' jiżviluppa, jew imur fid-direzzjoni li dak l-ispazju jagħtih lin-nies. L-għażla tagħna kienet ċara, dak l-ispazju ridna nagħtuh lill-komunità ta' San Ġiljan u minn din l-art li se tiġi żviluppata hemmhekk se nkunu qegħdin noħolqu spazju aħdar u miftuħ li tkun tista' tgawdih il-komunità. Dawn huma t-tip ta' żliet li għandna qudiemna, jiġifieri jien nemmen li l-bilanċ bejn żvilupp u sostenibilità irid jinħoloq. Jiġifieri l-iżvilupp ta' kwalità u sostenibbli huwa meħtieġ għal dan il-pajjiż, però fejn il-gvern għandu dak l-artijiet tiegħu irridu nibagħtu dan il-messaġġ ċar u bagħtu kollha anke hawnhekk fejn insabu f'Birkirkara rajna l-importanza li jkollok kunsilli lokali li huma b'saħħithom. U kellna proġett anke viċin fejn qegħdin hawnhekk ukoll illi ma kienx jaqbel mal-karatteristiċi ta' din il-lokalità fejn kellek kunsill lokali li kien voċiferu u spjega il-pożizzjoni tiegħu dak it-tip ta' kunsilli li rridu għalhekk kruċjali li nagħtu s-saħħa l-kunsilli tagħna. Nhar is-sibt huwa eżempju, sibt li għadda kien eżempju filgħodu Trevor tkellem miegħi mill-ewwel għatlu għandek l-appoġġ sħiħ biex inti tagħmel l-oġġezzjonijiet li huma meħtieġa f'isem il-lokalità u nemmen li dan huwa l-mod illi rridu nibqgħu naħdmu bih anke l-futur. Għaddu issa għall-intervent minn il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi. Grazzi Birkirkara ta' din il-merħba sabiħa li qegħdin tagħtu lill-Partit Laburista u lill-Aziz Prim Ministru Robert Abela.
f'dawn il-ġimgħat ta' kampanja qegħdin nitkellmu dwar l-għażliet li qegħdin nagħmlu bħala gvern. Għażliet imnebħa mill-prijoritajiet tagħkom li għamilnihom tagħna. Ħidma mingħajr waqfien illi twassal biex inkomplu immexxu lil dan il-pajjiżna il-qudiem. Qegħdin infissru l-importanza tal-vot fit-8 ta' Ġunju. Hemm diversi raġunijiet. Xtaqt nibda bir-raġunijiet tal-Kunsill Lokali. Hawnhekk f'Birkirkara u nixtieq li nibda billi nirringrazzja lil Joanne de Bonogrek illi f'dawn is-snin ta' sindku flimkien mat-tim tagħha u rrid kif għandu jkun hemm u jkompli jkun hemm Kunsill Lokali immexxi minn maġġoranza Laburista. U għalhekk inħeġġiġkom. Ejja nivvotaw lil kandidati kollha għall Kunsill Lokali hawnhekk ġewwa Birkirkara. Ftakru x'ħallew in-nazzjonalisti meta kellhom il-maġġoranza fil-Kunsill ta' Birkirkara. Joanne u t-tim tagħhom dawru din ir-realtà u tawna Kunsill Lokali ejjew nieħdu ħsiebu illi nkomplu għaddejjin din it-tmexxija fit-8 ta' Ġunju. U l-Kunsilli Lokali qegħdin nagħtuhom ħafna appoġġ. Jiena l-ġimgħa li għaddiet permezz tal-Awtorità tal-Artijiet iffirmajna kuntratt li għaddejna binja storika lil kunsill għax nemmnu fil-Kunsilli Lokali bħalma kien jitkellem il-Prim Ministru. U se nkomplu ninvestu fil-Kunsilli Lokali u bl-appoġġ tagħkom se nagħmlu ferm aktar xogħol. Imma mbagħad irridu nagħmlu għażla importanti fit-8 ta' Ġunju dwar it-tip ta' Ewropa li rridu. Aħna nemmnu f'Ewropa soċjali, Ewropa li taħseb fin-nies, Ewropa li ma tmurx lejn il-gwerer u l-austerità, imma Ewropa li tinvesti fil-ħtiġijiet tan-nies. U hawnhekk ħdejja għandi lit-tim ta' kandidati Laburisti illi huma n-nies illi jistgħu imexxu dik l-aġenda l qudiem. Ejja nivvotawlhom kollha, ejja nagħtu l-vot tagħna u nħeġġu lil ħafna oħrajn biex il dan it-tim iwassluhom. Ħajkollna l-aqwa rappreżentanza ta' nies li verament jemmnu f'pajjiżna, li jemmnu f'Malta. Għaliex inti biex titkellem favur pajjiżek l-ewwel net trid tkun tħobbu. Illi inti verament temmen f'Malta, illi inti verament tibqa' tidwi f'qalbek u f'moħħok il-ħin kollu Malta l-ewwel u qabel kollox. U għalhekk ħbib tiegħi, importanti id-data ta' 8 ta' Ġunju. Ejja ma nħallux f'idej ħadd ieħor l-għażla li nistgħu nagħmlu kull wieħed waħda minnha. Min jagħżel li ma jagħżilx ikun qed iħalli l-għażla f'idej ħadd ieħor. U jekk jiena nemmen f'dawk il-prijoritajiet illi gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela saru l-azzjoni ta' dan il-gvern, ejjew ħalli flimkien nagħtu l-appoġġ. U għalhekk ħbib tiegħi, appell wieħed nagħmlilkom, ejjew nagħmlu kuraġġ. Meta jkollok mexxej li jaf fejn irid jieħu l-pajjiż, ma naqax naqtaw qalbna qatt. Ejja niftakru illi l-Prim Ministru Robert Abela kellu triq jibsa quddiemu u ma qata' ċalbu imliena bil-kuraġġ biex nibqgħu mixjin il-qudiem. U rejnieħ fiduċja u se nerġgħu nruħ fiduċja għaliex verament il-vot tagħna jfisser vot favur Malta, vot favur il-Maltin, imma fuq kollox ngħidu grazzi Robert Abela tal-ħidma tiegħek, ibqa' mexxina, ibqa' tina d-direzzjoni għaliex bik fit-tmum konvint illi se nagħtu s-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Prim Ministru, tkellimt aktar qabel dwar il-ħidma tal-Kunsill Lokali ta' Birkirkara f'dawn l-aħħar 5 snin. Il-Partit Laburista reġa' għandu tim b'saħħtu ta' kandidati għal din il-lokalità. Iżda x'inhu l-pjan tal-Partit Laburista għal Birkirkara? L-ewwel qed tissaħħa lil Birkirkara u nitilqu minn hemmhekk. Birkirkara bħal manna l-kull waħda mit 68 lokalitajiet l-enf tal-pajis għanna pjan. Kontrarjament għal ħadd ieħor illi n-nofs tal-kampanja elettorali skada u skada sew u għadna t-nisimaw jew naraw jew ma naraw xaħjar baħ assolut. Jiġifieri ħlief attakki u se nattakkaw il-dak u l-ieħor u gwerra u mhux gwerra. Pjan għal-lokalità m'għandhomx.
Aħna għandna pjan ċara għal kull lokalità u dak il-pjan ir-residenti tal-lokalitajiet se jkunu qed jirċevuh fid-djar tagħhom. Nagħmel 3 enfasi fuq x'għandna ppjanat tal-Birkirkara. Ħanibda minn x'għamilna diġà. Is-tisħiħ tas-servizzi fil-komunità. Ftit tal-xurilu kelli l-opportunità nżur iċ-ċentru tas-saħħa kompletament rinnovat propju ftit metri l-bot minn hawnhekk mhux biss l-investiment infrastrutturali b'saħħtu dak kien importanti ferm għax litteralment tara ċentru tas-saħħa li huwa kien mibdul kompletament. Imma l-investiment f'aktar servizzi. Jiġifieri is-servizzi ġodda illi llum qegħdin jiġu mogħtija ġewwa l-komunità x'ifissru dawk? Ifissru li aktar anzjani jistgħu jibqgħu jgħixu b'mod indipendenti fir-residenzi tagħhom. Ifissru aktar aċċessibilità ta' dak is-servizzi. Ifissru aktar konvenjenza għal-residenti tal-lokalità li jistgħu jaċċessaw dak is-servizzi ta' kwalità. Ifisser dak iċ-ċentru tas-saħħa rinnovat li tantu tant ħaddiema li jaħdmu ġo fih għandhom ambjent tax-xogħol li huwa ħafna isbaħ għaliex meta jkollok dak l-investiment b'saħħtu fis-sistema tas-saħħa tiegħek dak huwa l-aqwa investiment li inti tista' tagħmel fil-poplu tiegħek. Fejn hemm li rridu niffukaw iżjed issa, ambjent isbaħ għal din il-lokalità u ndafa aktar. Qed insellem il-ħidma tal-Kunsill lokali kollu, xem ħansemmi 3-4 proġetti li huma ppjanati għal din il-lokalità. Jiġifieri l-ewwel wieħed huwa t-tisbieħ mad-dawra tal-kolleġjata tal-Bażilika ta' Sant'Elena, il-proġett tad-dawl il-ġdid mal-faċċata, il-proġett mad-dawra tal-Knisja l-qadima u l-embellishment tal-ġonna kollha li hemm f'din il-lokalità, dawk huma ta' priorità. Però mbagħad tiġi għall-kwistjoni tal-implementazzjoni, jiġu dak huwa l-pjan. Issa l-min se jimplementaħ, u għalhekk għandna 11 kandidat b'saħħtu f'isem il-Partit Laburista li qegħdin hawnhekk u nsellmilhom kull wieħed u waħda minnhom. Għandna taħlita ta' kandidati ġodda, kandidati oħra li għandhom ħafna esperjenza diġà iservu wkoll uħud minnhom fil-Kunsill preżenti diġà qed ninnota u nieħu pjaċir ħafna qed nara kemm il-kandidati ġodda kif ukoll l-incumbents li qegħdin jaħdmu 8 feet, però hekk li nixtieq nibgħat messaġġ ċar ta' l-importanza tal-għażla ta' 8 ta' Ġunju. U f'Birkirkara forsi dik l-għażla se tassumi dimensjoni aktar importanti. L-għażla jekk hux se nerġgħu nħallu lill-establishment li jaħtaf lil Birkirkara fidu. Dik hija x-xewqa li għandu l-establishment. Illi Birkirkara qed jgħid irid jagħmilha tiegħu. Jien ngħid illi Birkirkara hija tan-nies. U biex Birkirkara nibqgħu nimbuttaw għal quddiem bis-saħħa ta' implementazzjoni ta' ħafna u ħafna proġetti, irridu nivvutaw lil kandidati kollha fuq it-ticket tal-Partit Laburista. Mill-ewwel sal-11 il-wieħed vot b'saħħtu lil kandidati kollha tal-Partit Laburista ħalli dak il-pjan li għandna għal din il-lokalità nkunu f'qagħda b'saħħitha illi nimplementawh kollu. Prim Ministru, ma nistaqsikx dwar l-allima. Minn ġimgħa għall-oħra bdejna naraw li l-Gvern jagħlaq ftehim kollettiv wieħed wara l-ieħor. L-MA iżda qalet li ma taqbilx li l-Gvern għandu jinnegozja fi żmien ta' elezzjoni bħal manna qudiemna bħalissa. Taqbel ma dan l-statement? Jiena nifhem il-punt ta' tluq tal-MA u nifhem ukoll li minn aspett ta' negozjar kollettiv hemm ċertu loġika f'dak illi qiegħda tgħid. Però ngħid l-iktar milli wieħed iwaqqaf jew jinterrompi d-dialogu, nemmen li għandna niddialogaw b'aktar responsabilità. U konvint jiena ġifieri nifhem li jkollok u hija parti mill-proċess ta' negozjar kollettiv illi t-taħdidiet kultant ikollok ċerta intensità fihom. Ġifieri nifhem ukoll il-pożizzjonijiet tal-MUT li minn hawnhekk insellmel għaliex mal-MUT ma' Marco Bonnici mal-tim tiegħu ħdimna fl-iktar momenti diffiċli, ġifieri aħna kellna pandemija li fiha nemmen li wieħed mill-ikbar biżijiet maġġuri li kien hemm dakinhar kien fejn jidħol il-qasam tal-edukazzjoni, ġifieri kellna sfidi kbar dakinhar li għaliex poġġejna mal-mejda tad-diskussjoni elibnihom waħda wara waħda u mela ma kellniex diverbji dakinhar ukoll, imma bil-buon sensu brida tajba nemmen li rnexxilna naslu. Jekk inħares lura lejn dal-aħħar xhur, irnexxilna nagħlqu għexieren ta' ftehimiet kollettivi ma' kull union. General Workers Union, UHM, MUMN, House Unions, ma' pataflun unions, walaqna pataflun ta' ftehimiet kollettivi. Tajna l-aqwa kundizzjonijiet tax-xogħol li qatt kellhom diversi setturi tal-ħaddiema f'dan il-pajjiż, il-forzi tas-sigurtà, il-forzi tal-ordni, in-nurses, il-qwiebel,
Kundizzjonijiet illi tellajnihom il-fuq għaliex nemmnu fit-tip tal-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema. U allura d-domanda li nsaqsej li l-nifsija għaliex m'għandniex nagħlqu mal-union tal-għalliema wkoll. Partikolarment f'kuntest illi dak li qed jiġi offert fuq il-mejda iwassal għall-aqwa ftehim kollettiv illi qatt kellhom l-għalliema f'dan il-pajjiż. U għaliex nemmen għandna mmorru f'dik id-direzzjoni? Għaliex nemmen li għandna mmorru f'dik id-direzzjoni? Għaliex l-ewwel nett nivvalutaw ħafna lill-għalliema, il-kontribut kbir li qed jagħtu fit-trobbija tat-tfal tagħna bil-valur li qed jagħtu lis-settur tal-edukazzjoni. It-tieni għaliex hemm wiegħda fil-manifest elettorali li hija ċara li se twassal għal titjib sostanzjali fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-għalliema u dik il-wiegħda determinati illi nimplementawha, però xtaqt hawnhekk ukoll illi niċċara 3 punti. 3 punti li forsi huma wkoll frott ta' miżinformazzjoni li kellna f'dal-aħħar jiem jew nuqqas ta' informazzjoni biżżejjed li kellna f'dal-aħħar jiem u nħoss li għandi niċċarhom. Jiġifieri, però l-preambolu għall-iċċarar ta' dal-punti jibqa' illi hemm proċess ta' diskussjonijiet għaddejjin għad hemm aktar laqat li huma skedati madwar il-mejda u ċertament illi jien nemmen li b'buon sensu brida tajba qegħdin f'pożizzjoni viċin ħafna li naslu għal dan il-ftehim u nistgħu naslu. L-ewwel punt li xtaqt niċċara huwa li se nżidu il-paga tal-edukaturi kollha. Kollha. Dan huwa l-punt li nixtieq nenfasizza dwaru. Across the board, se nkunu qed inżiduha kollha. Kemm ta' min huwa dieħel illum jiġifieri huwa ġdid u kemm ukoll min ilu diġà fis-settur edukattiv li ilu jgħallem għal numru ta' snin. U hemmhekk ukoll it-tieni forsi punt li xtaqt niċċara dwar dan huwa li ħankunu huwa minn hawn lid-dinja. Jekk aħna se nkunu qegħdin kif se nkunu qegħdin nagħmlu nagħtu żidiet il min huwa dieħel għall-ewwel darba fis-settur edukattiv se jkun qed jgħallem f'dan is-settur, naturalment se jiżdiedu wkoll dak li ilhom ukoll ħajjiżdiedu dak li huma dieħlin għall-ewwel darba l-għalliema l-ġodda ħajjiżdiedu wkoll dawk li huma diġà fil-qasam tas-settur edukattiv. It-tieni wieħed. Mhux minnu dil-forsi miżinformazzjoni li kien hemm illi żieda se tkun marbuta ma' aktar ħinijiet tax-xogħol jew ma' aktar xogħol jew ma' doveri addizzjonali. Dak huwa t-tieni punt li nixtieq niċċarah b'mod mill-aktar kategoriku. Tielet wieħed mhux il minnu laqqas illi se jkun hemm min li biex jibbenefika minn da żidiet irid ikollu l-masters. Mhux minnu laqqas dan il-punt, jiġifieri għalliema ta' esperjenza wkoll se jkunu qegħdin jibbenefikaw minn da żidiet awtomatiċi. Issa mbagħad punt illi nkwetani dal-għodu kien hemm ġenitur ta' tifla illi qiegħda fit-tieni sena l-imkast. Bagħtet li messaġġ qalt li t-tifla ilha tant tipprepara u tistudja dal-għodu marret għall-eżami kif daħlet poġġib il-qiegħda fuq il-mejda għalula l-eżami mhux se jsir. U jiena ngħid li ejja ma jkunux it-tfal tagħna l-istudenti illi jbatu. Jiġifieri hemm proċess ta' negozjar u nifhem illi kulħadd għandu l-pożizzjonijiet tiegħu, però ma jkunux it-tfal illi ibatu wara tant ġimgħat ta' studju li jmorru jkollhom id-diżappunt li poġġew bil-qiegħda u fl-aħħar sekonda ngħidulhom l-eżami mhux se jsir. Propju f'dal-mument meta bl-iċċarar ta' dan il-punti nemmen illi hemm il-bażi kollha biex fil-jiem li ġejjin impoġġu bil-qiegħda mal-mejda tal-iffirmar u nagħlquh dan il-ftehim kollettiv. Kien hemm ħafna li qalu li għaliex il-gvern ma jippubblikax id-dettalji. Jiena ngħid li b'rispett lejn dak li mallem fih f'settur li ħdimtu għal 20 sena tan-negozjar u fil-kuntest ukoll li hemm laqat li qatt iridu jsiru fis-sigħat li ġejjin, nemmen li ejja nħallu d-dialogu jipprevali. Li nappella lill-union huwa li tagħti l-informazzjoni sħiħa lill-membri tagħha b'mod partikolari u l-informazzjoni sħiħa, korretta u fatwali anke biex il-membri jkunu jistgħu jieħdu id-deċiżjoni u l-għażliet tagħhom. Għax fl-aħħar mill-aħħar huma l-membri li jridu japprovaw dak il-ftehim kollettiv. Jiġifieri jiena mhux qed neskludu li niġu fi stat li jkollna jew fi stadju li nkollna nippubblikaw, però nemmen ukoll li l-buon sens għandu jipprevali meta għandek pakkett illi fuq il-mejda tipoġġi żidiet bla preċedent. U nemmen li dan huwa l-iktar aspett b'saħħtu li iż-żidiet li se jkollna f'dal-ftehim kollettiv kważi jitilqu, mhux kważi jitilqu mill-prinċipji tan-negozjar kollettiv tradizzjonali. Għaliex? Għaliex iż-żidiet meta mqabbla mal-ftehim kollettiv
tal-2017 jissuperaw bil-ferm dak li tradizzjonalment wieħed jistenna li jkunu reviżjonijiet fi ftehim kollettiv. Imma għaliex jien konvint li għandna mmorru għalihom da żidiet qawwijin? Għax nemmnu ħafna f'dan is-settur. Nemmnu ħafna fil-valur li l-edukaturi qegħdin jagħtu l-itfal tagħna. U nemmen ħafna fl-importanza tal-edukazzjoni fit-trobbija ta' ġenerazzjoni b'saħħitha. Jiġifieri fil-waqt li forsi meta jkun hemm dal-iffirmar tal-eventwali ftehim kollettiv, jew meta ħajkunu verament magħrufa il-kundizzjonijiet reali u onesti kollha li hemm madwar il-mejda, forsi se jkun hemm min jgħid imma possibbli, ħajkun hemm dażidiet daqstant b'saħħithom ngħidu possibbli għalhekk għandna ekonomija b'saħħitha u li tista' taffordja dal-ftehim li huwa wieħed ukoll li għandu mis-sostenibilità. Jiġifieri anke l-miżuri huma sostenibbli, ma nemmen li dan huwa l-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu fl-għalliema tagħna, l-aqwa sinjal ta' rikonoxximent li nistgħu nagħtu fil-valur li nemmnu fih tal-edukaturi tagħna u fl-aħħar mill-aħħar l-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu fil-ġenerazzjoni ta' tfal tagħna. Ħanaddu issa l-intervent ieħor din id-darba mingħand id-deputat Krista Ġus. Grazzi Birkirkara. Jiena ħanibda daqsxejn mhux fuq il-politika. Jiena għandi żewġ rabtiet partikolari ma' Birkirkara. L-ewwel bħala Bormlis għax ħadtun naħsib l-iktar mara importanti fil-gwerra. Ultimi waħda qed nara il-sieħ beda Bono Grek li 30 sen ilu ġew. 30 sen ilu ġej il-Borm l-għalija sabiex nikkontesta fisem il-Partit Laburista. Grazzi ġew tal-li restaqni għal din l-opportunità li nkun parti minn dan it-tim formidabbli matul dawn l-aħħar snin. Bħalissa il-mexxej tagħna u aħna għaddejjin kampanja sabiex nikkonvinċu aktar nies kemm importanti din l-elezzjoni. Jew min qed jipprova jnaqqas l-importanza ta' din l-elezzjoni. Aħna rridu nikkonvinċu aktar nies sabiex jivvutaw lil dan it-tim formidabbli kemm tal-kandidati għall Parlament Ewropew kif ukoll f'kull kunsill lokali li qegħdin bil-Kulkara. Instellem il-kandidati kollha u nsellem lil ħabiba tiegħi li nafa minn tfulitna l-ġewanna u grazzi tax-xogħol kbir li għamilt inti u t-tim tiegħek f'dan il-lokal importanti għall-partit tagħna. Matul din il-kampanja kellna minn prova jerġa' jdaħħal il-firdiet fost il-poplu tagħna. Aħna poplu kwiet, poplu li jħobb il-paċi. Iżda kien hawn min reġa' fakkar fil-gwerer qaddisa. U minn l-età tiegħi naħseb għalkemm kultant tiftakar fihom dawk iż-żminijiet. Illum għexna żminijiet taħt gvernijiet Laburista fejn insejna d-differenza bejn l-aħmar u l-blu. Insejna d-differenza bejn min jgħix fin-naħa ta' fuq ta' Malta u min jgħix fin-naħa t'isfel ta' Malta. Kollha Maltin. Insejna d-differenza bejn in-negozjant u l-ħaddiem, għax in-negozjant importanti daqskemm hu l-ħaddiem, għaliex in-negozjant joħloq ix-xogħol sabiex il-ħaddiem mbagħad ikun jistjaqla lejxin tiegħu. U allura aħna f'dan il-kampanja rridu nfakru lil poplu dwar l-għaqda, dwar l-importanza tal-għaqda u ma naqgħux għat-tentazzjonijiet ta' min irid ireġġa' l-alloġġ lura. L-alloġġ lura qabel l-2013 fejn konna nagħmlu ftit il-paraguni għaliex għandna noħorġu nivvotaw li dan il-partit tant kbir, tant importanti għal dan il-pajjiż. Niftakru naqra li kellna min ivvota bil-qalb sabiex jolew il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U aħna mhux talli raħħasnihom fl-2013, talli l-Prim Ministru budget wara ieħor itina garanziji li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma mhux se jolew, il-piżijiet se jerfa'hom il-gvern. Jiena kull minn bħali kien fil-politika qabel l-2013 u kien jiltaqa' ma' nies jien kont qata xi nara żagħżugħ jiġi fiċ-ċimpjek. Illum iċemplulek sidien ta' kumpanniji jgħidulek Chris, għandek il xi ħadd tax-xogħol. U dan grazzi għal dan il-gvern li ħoloq dan l-ambjent, din il-klima fejn ix-xogħol jiġri wara ħaddiem. Jien niftakar ukoll li ħafna minnkom tiftakru li Children's Allowance ma konniex ingawdu minnhom kollha. Illum f'dan il-budget tajna l-ikbar żieda li qatt ngħatat fl-istorja ta' dan il-pajjiż għall-familji tagħna. U mhux hekk biss, tant nemmnu fl-edukazzjoni aħna, tant nemmnu fl-edukazzjoni. U kultant ikonna min igergel li għandna ħafna ħaddiema barranin, imma tant investejna fl-edukazzjoni ta' uliedna
li l-lum u liedna għandhom laqwa impjiegi. Prim Ministru għadu kif semma investiment ġdid. B40 impjieg ta' livell għoli. U għalhekk aħna ninvestu fl-edukazzjoni, għalhekk aħna qed nagħtu l-flus il dawk il-familji li wliedhom ikomplu jistudjaw sena wara l-oħra. U għalhekk għax kunelek ma titkellem tiqpa' dej. U għalhekk u aħna l-politiċi ngħidu ħafna għandna vizzju kraħ. U għalhekk naħseb kemm importanti li kollha kemm aħna u kull ment jismana inkomplu nikkonvinċu n-nies sabiex 20 ġurnata oħra noħorġu nivvutaw kollha li l-kandidati kollha, il-lista kollha għaliex importanti li dak ix-xogħol importanti, li dan ix-xogħol kbir li qed nagħmlu inkomplu nagħmluh. Fiduċja kbira lill-Prim Ministru u lill-Partit Laburista. L-aħħar kumment. Jiena m'iniex xi espert fuq l-aħbarijiet barra, fuq dak li jseħħ barra mixtutna. Pero naħseb interessanti, u kien hawn min sewwa l-gwerer qaddisa. Pero jkun interessanti x'inhu għaddej bħalissa fl-Ewropa, il-partiti popolari, u jekk hux minnu li daw li jridu joħorqu kummissarju għad-difiża u xi jfisser dan u x'teddida l-uliedna. Naħseb dawn huma dettall. Le aħna għandna bżonn nkunu nafu sabiex noħorġu nivvutaw aktar il-dan il-partit li dejjem ħares lejn l-imħabba fostna, lejn laqda fost il-poplu Malti, lejn il-paċi għaliex aħna bħala poplu żgħir nistgħu naħdmu flimkien u hemm bżonn naħdmu flimkien. Laqda hija importanti. U l-appell l-aħħar appell tiegħi iva. Ġaetta u nerġa' ngħidha, ejja nagħmlu l-aħħar sforz. 20 ġurnata oħra bħallum 3 ġimgħat ikunu nafu r-riżultat ta' sħabna tal-Parlament Ewropew. Ejja naħdmu l-aħħar ftit, nikkonvinċu l-min forsi għadu xi ftit ċettiku għaliex hija importanti il-kontinwità li dak li qed inwettqu inkomplu wettqu. Kuraġġ ħalli nkomplu nġibu r-riżultati. Grazzi. Intervent ieħor mingħand il-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Jesmond Marshall. Ħbib tiegħi, grazzi Birkirkara u kif nibda s-soltu. Ħbib tiegħi laburisti u soċjalisti. Jien illum ħanibda bi-storja żgħira ta' żagħżugħ ta' 21 sena li fit-22 ta' Mejju 1987 għax dana kien jimmilita fil-Partit Laburista u kien attivist tal-General Workers Union laqqat l-ewwel transfer. 10 ijiem jew 11 il-ġurnata wara li għaddiet l-elezzjoni. U tgħiduli forsi imma l-fejn tmur daqshekk fil-passat. Għax il-passat ħafna drabi huwa l-mera tal-futur. Il-dak iż-żagħżugħ ta' 21 sena ħasbu li se jkissruh. Il-dak iż-żagħżugħ ta' 21 sena dakinhar ħalef li jiġġielet l-inġustizzji bħalma inni nagħmel għall-aħħar 37 sena. Il-dak iż-żagħżugħ flok kissruh u flok beżżawh sar iktar soċjalist, iktar laburist u iktar attivist tal-General Workers Union. Imma dana mhux biżżejjed u hawnhekk se ngħid għalfejn jiena qed nitkellem hekk. Għax dakinhar 37 sen ilu kienu weduna li nsiru aħwa Maltin u nsiru rikonċiljazzjoni. Immaġina llum daw in-nies kieku kellhom jitilhom mela bir-rikonċiljazzjoni u nsiru aħwa Maltin, kissru lil ħaddiema bit-transfers, mijiet ta' transfers. Issa immaġinaw illum daw in-nies qegħdin jgħidulek ħan iddikjara gwerra qaddisa kontrik. Mela bħal-aħwa dawk it-transfer. Immaġina llum li qegħdin jgħidulek sentik gwerra qaddisa se jagħmlulek. U għalhekk importanti li fit-8 ta' Ġunju immorru nivvutaw u nivvutaw għal kandidati laburisti kollha kemm tal-Kunsill Lokali u kemm mill-sħabi hawnhekk. Għaliex fit-8 ta' Ġunju irridu ngħidu le għall-politika tal-mibeda, le għall-politika tal-ħdura,
Le għal min jgħidilna li t-tfal tagħna jitwildu bil-valenu fl-istonku tagħhom għax ma tistax tkun baxx iktar minn hekk. Ma tistax tinżel iktar minn hekk. U jiena niskanta għax dawn huma partit. Jien dispjaċini ngħid li dawn lesti jaħarqu l-pajjiż l-aqwa li jkollhom il-poter biex joqogħdu imexxu fuq l-irmiet. Da, meta jekk jaqalaks fil-pajjiż, la se jagħmel differenza bejn laburist u laqqas jagħmel differenza bejn nazzjonalist, kulħadd se jbati. U għalhekk fit-8 ta' Ġunju importanti li nagħtu messaġġ, irridu nagħtu messaġġ ta' għaqda, irridu nagħtu messaġġ li Malta laburista u soċjalista bil-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru u kap tal-partit Dr. Robert Abela, Malta tkompli timxi il-qoddim fis-sliem biex nagħtu iktar saħħa lil Maltin. Grazzi ħbib tiegħi. Thank you. Prim Ministru, ninsabu nofs il-kampanja elettorali nistgħu ngħidu hekk. Il-Partit Nazzjonalista reġa' kellu kampanja ta' firda mimlija negattività u attakki. Il-Partit Laburista dejjem narawh man-nies jisma' u jara kif jista' jtejjeb il-ħajja tagħhom. Minkejja din id-differenza xorta waħda hawn min għadu li mhux deċiż li fit-8 ta' Ġunju imur jitfa' il-vot tiegħu. X'inhu l-appell tiegħek? L-appell huwa biex kulħadd jevalwa. Jevalwa bej il-programm elettorali li qed iressaq il-qudiem il-Partit Laburista u dak li qed iressaq jew mhux iressaq il-Partit Nazzjonalista min-naħa l-oħra. Jara il-manifesti elettorali għandna l-kull lokalità bħala Partit Laburista, jara l-manifest illi għandna l-Ewropa, anka fuq livell Ewropew. Aħna għandna manifest li huwa bbażat madwar 10 prinċipji ewlenin ta' fej irridu naraw aħna l-Ewropa miexja, tal-prioritajiet li irridu naraw l-Europarlamentari eletti fisem il-Partit Laburista jimbuttaw il-qoddim, ma għandek Partit Nazzjonalista illi baħħa assolut. Jiġifieri kemm fuq livell lokali u fuq livell Ewropew, però l-baħ li għandu l-Partit Nazzjonalista fuq livell Ewropew huwa inkwetanti ħafna x'huwa baħ intenzjonat. Huwa baħ intenzjonat għaliex fejn jidħol il-qasam tal-enerġija, qasam primarju, dak li qed nagħmlu f'pajjiżna fil-qasam tal-enerġija huwa uniku fost l-Istati Membri Ewropej, aħna qed nagħtu sussidji li huma meħtieġa anke biex jibbilanċjaw ir-realtajiet partikolari ta' pajjiżna, l-isfidi li għandha dil-gżira tagħna, li huma meħtieġa biex aħna nibbilanċjaw dak l-iżvantaġġi fost oħrajn li m'għandniex interkonnessjoni tal-gas naturali kif għandu kull pajjiż Ewropew ieħor, fost oħrajn għaliex kellek inti min fih dan il-Partit Nazzjonalista għamlilna kemm fela ħsara biex ma jkollniex dil-konnessjoni tal-gass. Ir-realtajiet loġistiċi ta' pajjiżna li niddependu bl-ajru bil-baħar biex il-provvisti jaslu ġewwa pajjiżna, l-isfidi li għandu s-suq waħdini u kif jopera għal pajjiżna dawn huma l-iżvantaġġi li għandu pajjiżna illi mbagħad irridu nibbilanċjawhom b'inċentivi li nagħtu biex nibqgħu kompetittivi bħala pajjiż x'qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista hemmhekk. Partit Nazzjonalista ġa esprima ruħu se jagħmel fuq il-qasam tal-enerġija, ġa qalilna numru ta' xhur ilu illi s-suq barrani jiddetta il-lokal xiġri jiġifieri jekk jola barra jola Malta u għalhekk għandu l-baħħ għaliex għandek dir-realtà partikolarment ta' żewġ Europarlamentari s'issa diġà fisem il-Partit Nazzjonalista li l-aspirazzjoni tagħhom mhumiex l-aspirazzjonijiet tagħkom, l-aspirazzjoni tagħhom huma li javvanzaw kemm jifilħu fil-karriera personali tagħhom. U biex dak l-avvanzi sostnuh, iridu bil-fors ibaxxu rashom għal dak li jgħid Brussell. Mela jekk il-poplu dak li huma ndeċiżi s'issa x'se jagħmlu bil-vot tagħhom se jieħu sogru bil-futur tiegħu, se jieħu ċans bil-futur, jaf li fid-9 ta' Ġunju se jkollu Europarlamentari illi ġewwa Brussell se jbaxxu rashom biex meta Brussell jissikka l-morsa u jgħidilna is-sussidju fil-qasam tal-enerġija ma tistgħux issostnu ħiżjed. Mela allura dal-Europarlamentari flok imorru fil-Parlament Ewropew u jispjegaw dar-realtajiet li qed nispjega jien bħalissa u dar-realtajiet li jispjegaw s'issa l-membru parlamentari fisem il-Partit Laburista. Se jmorru jgħidu lil Brussell għandek raġun. Sewwet tgħid li Malta għandha taqta' is-sussidju fil-qasam tal-enerġija u dik xi ħaġa ċara li l-Europarlamentari fisem il-Partit Nazzjonalista llum huma komdi biha
li aħna waqfu s-sussidji, esprimja l-kap tal-oppożizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għandu jsir hekk. Aħseb wara Europarlamentari illi għalihom il-karriera tagħhom l-ewwel. Mhux se jkunu l-vuċi tal-poplu Malti. Għax ma jaqblilhomx lilhom li jkunu l-vuċi, għax l-interessi ta' dal-poplu u l-interess tal-karriera personali tagħhom qed jikkonfliġġu ma' xulxin u qed juru biċ-ċar lejn fejn lesti li jagħtu l-prijorità tagħhom. Dawk huma l-għażliet l-għandna qudiemna. Imma xi ħaġa oħra li lili semmija ġeżmint u xtaqt nirreferi ħafna l-intervent l-għamel Chris, għax Chris laqat naħseb ir-raġunijiet kollha illi kull min sissadu xettiku dwar se jagħmel fl-ewwel jew fit-8 ta' Ġunju għandu issew dak li qal Chris qabli. Li għandek oppożizzjoni llum illi waqt kampanja elettorali qed tiġi quddiem il-poplu sal-biraħ stess u tinstiga diskors ta' firda f'dan il-poplu, meta aħna l-ikbar valur l-għandu dal-poplu huwa l-ispirtu taqda nazzjonali, illi warrabna dak li kien jifridna u konverġejna madwar l-aqda nazzjonali, li mill-ġdid ikollok din narrattiva politika ta' firda, ta' diskors ta' mibeda, ta' gwerra qaddisa, sa' dil-gwerra qaddisa jien gwerra waħda imma li hemmx gwerra qaddisa u mhux qaddisa x'gwerra waħda għandek. Imma l-kelma gwerra turik lejn fejn il-Partit Nazzjonalista jrid jieħu l-Ewropa. T'Ewropa ta' armamenti, t'Ewropa ta' konflitti, t'Ewropa ta' investiment fil-settur tad-difiża, t'Ewropa ta' tankijiet tal-gwerra, dik l-Ewropa li rridu aħna jew Ewropa ta' paċi illi tenfasizza l-qasam soċjali, tenfasizza l-qasam ta' suq waħdini kif għandu jaħdem b'mod aktar effiċjenti u ġust ma' kulħadd. Lil min għadu xettiku jien nistieddu jisma' d-diskors li għamel David Casa l-bieraħ li qal li se jmur bis-saħħa fil-Parlament Ewropew u juża s-saħħa kollha tiegħu dan biex jagħmel kemm jiflaħ sar għal pajjiżna. Li m'għaddejqux imorru quddiem il-Bank Ċentrali Ewropew u jattakkaw lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, jattakkaw lil pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar, dal-attakk illi qegħdin jagħmlu għamluh fl-iktar momenti sensittivi meta kellna reviżjoni tal-qasam finanzjarju ta' pajjiżna. Fl-iktar moment sensittiv imorru quddiem l-istituzzjonijiet li jridu jiddeċidu fuq pajjiżna u jmorru b'dak tip ta' attakk. Mela kull min għadu indeċiż issa iħares lejn dak it-tip ta' strateġiji mill-banda l-oħra jħares lejn dil-kampanja pożittiva li għandu l-Partit Laburista għal kull lokalità anka fuq livell Ewropew nifhem ukoll li hemm min għandu realtajiet personali. Illi dik id-deċiżjoni s'issa qiegħed joħodha mhux għax il-manifesti rispettivi mhux ċar qasnejt manifesti rispettivi, il-manifest tal-Partit Laburista u l-qadiet li qed jieħu l-Partit Nazzjonalista fuq in-naħa l-oħra. Dak huma ċari, f'moħħ in-nies huma ċari, daqs kif hija ċara il-ħidma pożittiva li qed nagħmlu fuq livell ta' gvern. Imma għandek realtajiet ta' persuni li għadhom qed jgħidu sma' jien għandi realtà personali, kwistjoni personali li s'issa da ma ġietx indirizzata. Mela jien minkejja hemm gvern li fuq livell nazzjonali qiegħed performing tajjeb, fl-istess waqt jiena dik il-weġa tiegħi għadha ma ġietx indirizzata li dak in-nies jiena nagħmilhom appell wieħed. Iġbru l-vot tagħkom, żommu l-vot tagħkom id-dar, però ejjew iġru għandna bil-weġa tagħkom u nisimgħukom, morru għand il-kandidati tagħna, kemm dawk fuq livell ta' Kunsill Lokali, kemm dawk fuq livell ta' Parlament Ewropew, lid-deputati fil-Grupp Parlamentari Laburista, lis-segretarji parlamentari, lill-ministri, għandi dirett, ejjew għandi, ejduli x'inhuma l-weġa' tagħkom u nindirizzawhom. Għax hekk jixraq lill-poplu tagħna, min għandu weġa' ixini dik il-weġa' nisimgħuha u kull fejn huwa possibbli nindirizzawha u għalhekk l-appell tiegħi hawnhekk ukoll lill-kandidati kollha f'isem il-Partit Laburista. Lill-kandidati kollha deputati, parlamentari, ministri, segretarji parlamentari. L-appelli l-nifsi wkoll li nibqgħu viċin in-nies. Ejja ħanibqgħu dak il-partit illi kif dejjem konna nibqgħu sensittivi għar-realtajiet tan-nies. Nibqgħu sensittiva x'dik kienet nemmen il-ċavetta ta' suċċess ta' dan il-partit fil-gvern li baqa' dejjem sensittiv għar-realtajiet tan-nies u nemmen illi f'dal-20 ġurnata ta' kampanja irdu naħdmu bis-saħħa f'dak l-istil u li l-8 ta' Ġunju wkoll ġifieri din mhix xi ħaġa ta' kampanja elettorali, din hija stil ta' tmexxija li jrid jibqa' konsistenti tul il-5 snin tal-leġislatura, però fit-8 ta' Ġunju u fl-ewwel ta' Ġunju għal dak li se jkunu early voters hemm ukoll dil turija ta' fiduċja li tittingħata fil-ħidma tal-gvern. Turija ta' fiduċja
li se tkompli tagħti s-saħħa lil dan il-gvern biex jibqa' jimplementa il-proposti tal-Manifest Malta flimkien 1000 proposta ambizzjuża hemmhekk li tlaqna brata ta' implementazzjoni b'saħħitha, irridu nibqgħu għaddejjem dak l-implementazzjoni tal-manifest, l-implementazzjoni wkoll tal-manifesti tal-Kunsilli Lokali, l-implementazzjoni tal-Manifest Ewropew ukoll fuq kollox turija ta' fiduċja fil-ħidma tal-Gvern fit-8 ta' Ġunju biex inkomplu nagħtu s-saħħa lil Karkariżi, s-saħħa lil Lawċin u s-saħħa lil Maltin. Grazzi bil-Kirkana. Grazzi lilkom ilkoll. U b'dak l-intervent wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Inħeġġixkom sabiex tinaqdu magħna għal masreli ta' nhar il-ħadd ġewwa ħal-Qormi. Grazzi u l-lejla tajba.